L-odwa tajba. Illum il-ġimgħa 12 ta' April, issa saru 11 ta' filgħodu nilqgħukom magħna għal din il-polza tal-għażla Form 1 Bniet. Jiena jien Mifsud, Direttur Ġenerali Segretarju Edukazzjoni Nisranija ser inkun qiegħed immexxi din is-sessjoni tal-lum. Bħal dejjem inħobbu nibdew il-polozz tagħna b'talba. U jiena ġej nirrifletti ftit u ankax l-uffiċċji tagħna s'issa għadhom il-Furjana, allura naf illi l-weekend li ġejn hija San Pupulju. San Pupulju li donnu timmarka l-ewwel festa bl-festi esterni li jkollna tipiċi ta' pajjiżna. Nistqar magħkom u tħaġġirunix minix xi wieħed minn dawk id-dilettanti tal-festi, assolutament minix. Però napprezza il-ħafna ħila, l-ħafna xogħol, napprezza anke l-folklor, it-tradizzjoni u l-kultura illi hemm fihom ukoll. Napprezza x-xogħol u l-kompetizzjoni, dak il-kompetizzjoni sana, sakemm nagħmlu affarijiet sbieħ u isbaħ kultant u hekk dak kollu napprezzah. Ninkwieta u nitħasseb meta nara din il-kompetizzjoni ma tibqax sana, nara li minflok tkun xi ħaġa li taqqad, issir xi ħaġa li tifret. Aħna donnu bħala pajjiż għandna ħabta nfittxu dawk l-affarijiet illi jifirduna flok infittxu dawk l-affarijiet illi jaqduna. U żgur mhux forsi ma nħoss illi għandha tkun ċelebrazzjoni illi għandha l-bidu tagħha u suppost lan tagħha wieħed reliġjuż illi tkun illi tifret, għalhekk nixtieq illi it-talba tagħna tal-lum nofruha l-ewwel nett illi dawn il-festi esterni kollha jimxu buċċi l-ġid illi jagħtu l-opportunità n-nies li jieħdu pjaċir bihom ukoll anke jgawdu frott il-ħidma tagħhom, imma li aktar minn dan iservu għall-iskop ewlieni tagħhom, dak illi qarbuna mal-mulej u li qarbuna ma' xulxin. Fisem tal-Missier, tal-Iben, tal-Ispiritu Santu. Amen. Missierna li inti fis-smewiet jitqaddes ismek tiġi saltnatek ikun li trid int kif is-sema qiegħda fl-art, ħobżna ta' kuljum għatina llum għaffrilna d-dulietna, bħalma naħfru li minnu ħati għalina u la tdaħħalniex fit-tiġrib iżda ħlisna mid-deni. Amen. Slima lik Marja bil-grazzi mimlija s-Sinjur miegħek imbirka inti fost in-nisa, u imbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu, qaddisa Marija Malla tlabajna mit-imbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Glorja lill-Missier u l-Liben u l-Ispiritu Santu, kif bidu issa u dejjem jibqa' dejjem ta' dejjem. Amen. Fisem tal-Missier, tal-Liben, tal-Ispiritu Santu. Amen. Bħal dejjem magħna llum għandna lil Sintja illi tkun qiegħda tieħu ħsieb torganizza u tmexxi ħafna minn dan ix-xogħol nkun qegħdin nidhru jiena qabli kien ikun jidher fader ċaż ma' ħafna mill-ħidma qed mill-kollegi tagħna fil-fatt u ħanħalli f'idejha biex ittina ftit spjega ta' din il-polza tal-għażla Form 1 Bniet. Fidejk Sintja. Mela nitlob il-reġija tella lill-grafika ħalli hemmhekk tkunu tistgħu timxu miegħi ukoll. Mela nhar it-tlieta kellna il-polza ta' parteċipazzjoni fejn hemmhekk tajt sommarju ta' differenzi li kellna bejn dak li pubblikajna f'Jannar fiċ-ċirkulari għal-numri li għandna llum. Llum ħanerġa' ngħaddi in-numri kif huma llum u nispjega x'se jiġri minn hawn il-quddiem ukoll. Mela għandna applikanta ta' Dar tal-Knisja li ġiġa ħadet posta, żewġ applikanti tal-impjegati li ħadu posthom però urew ix-xewqa li jkomplu bil-polza ta' nhar it-tlieta jista' jkun marru tajjeb jew le jekk marru tajjeb qegħdin fil-polza tal-lum għandna 8 b'tal-aħwa, għandna applikanta tal-aħwa u li wkoll urid ix-xewqa li tkompli bil-polza, għandna applikanta illi daħlet fi skola tal-aħwa hija ġejja minn skola bla kontinwità però oġoba li tieqaf bil-iskola tal-aħwa lura mhijiex se tkun fil-polza tal-lum. Għandna 8 applikanti li ġejjin minn skola bla kontinwità, 6 applikanti li l-ġenituri tagħhom jew jaħdmu fi skola tas-subien inkella fl-iskola fejn jgħallmu huma m'hemmx dħul jew disponibilità fl-ewwel sena sekondarja bniet. Għandna applikanta illi għalkemm hija bil-kriterju tal-aħwa fl-iskola tal-aħwa ma hemmx disponibilità allura mhijiex irreġistrata. Il-ġenitur tagħha jgħallem fi skola fejn ma jistax tidħol allura ħadd tkun qiegħda mal-grupp tal-impjegati fi skola oħra għall-polza tal-lum. Mela b'kollox dawk jiġu 28 applikanti. Kif spjegajt nhar il-tlieta dakinhar kellna 4 settijiet
ta' tewmin jew aħwa li jistgħu jdaħlu lil xulxin minn dawk l-4 żammejna 3. Waħda mis-settijiet tat-tewmin ma marrux it-tnejn li huma tajjeb mela mhumiex qegħdin la riservati u l-qas fil-polza tal-lum, mela b'kollox hemmhekk għandna bżonn 31 post għal 31 applikanta. Fil-bidu, fil-regolamenti, konna ħabbarna li għandna 65 post. Minn dakinhar żdied post ġewwa St. Francis wara li saru transfers tal-applikanti tal-istudenti li diġà qegħdin fil-primarja ta' St. Francis u tnaħħew 2 postijiet li nqelbu għal serious cases, għal każijiet serji. Jekk minnhom tneħħi wkoll it-13 jiġifieri qiegħda niġbor l-applikanti li hemm min-naħa ta' fuq ta' djar tal-Knisja, tal-impjegati u tal-aħwa, dawk kellna 13 l-applikanta, tneħħi minnhom mit-total jiġi għandna 51 post. Mela aħna nhar it-tlieta semmejna li għandna bżonn 32 post minħabba li setta l-tewmin ma marx tajjeb hemmhekk żidna post, mela għandna 33 li għaddew mill-polza ta' nhar it-tlieta, 8 minn ta' skola bla kontinwità, 7 minn ta' impjegati fi skola oħra jiġu 48 li huma ħajkunu fil-polza tal-lum. Fejn ta' ħaniġu għal-reġistrazzjoni magħhom ħadd iżdied it-tewmija ta' waħda milli ħadd tkun qiegħda tipparteċipa llum dan jiġri għax waħda mit-tewmien biss marret tajjeb fl-ewwel polza allura tkun fil-polza tal-lum, però fir-reġistrazzjoni hemmhekk tiġbed il-loħta ovvjament il-ġenitur ta' dawn it-tewmin tkun trid tagħżel skola li għandha 2 postijiet disponibbli bir-ranking li ħajġibu llum. Hemmhekk jiġu 49, tajdu li ma 51 post hemm. Mela, għandna set ieħor tewmin illi hija tewmija ma' tifel. Mela hemmhekk iridu nżommu post riservat għax jekk it-tifel li l-reġistrazzjoni tagħhom ħassir qabel tal-bniet jażel skola li hija co-ed, hemmhekk it-tifel idaħħal il-loħtu miegħu wkoll. Mela hemmhekk iridu nżommu post riservat. Għandna wkoll tifla illi oħta marret tajjeb fil-polza tal-każijiet serji, la darba oħta tażel post fil-livell tagħha fil-każijiet serji, jekk tażel skola li għandha il-disponibilità fil-ewwel sena sekondarja hemmhekk iddaħħal il-oħta wkoll. Għalhekk għandna 2 postijiet riservati, mela 49 nżidu dawn iż-2 postijiet niġu 51 għal postijiet kollha li għandna. Dawk kollha li ħajkunu fil-polza tal-lum kollha għandhom post fi skola tal-Knisja, din l-iskola tiġi determinata mir-ranking li ħajjiġi illum, li ħajtwettaq illum. Ir-reġistrazzjoni nfakrukom li ħassir fil-ġimgħa 17 ta' Mejju u tkun simili bħal tal-lum tidħlu fuq il-knisja.mt sibu l-link u segwuna permezz tal-online streaming. Ħafna informazzjoni ta' kif ħassir ir-reġistrazzjoni ħatinata waqt il-parents meeting li ħajkonna online il-ħamis 16 ta' Mejju, dan jibda fit-3:30 bejn illum u l-ħamis 16 ta' Mejju, però iżjed viċin is-16 ta' Mejju milli viċin illum, tirċievu email fejn hemmhekk ħajkolkom informazzjoni dwar dan l-online meeting, ikolkom ukoll id-data biex tiċċekkjawna jekk it-telephone numbers li għandna mal-applikazzjoni humiex korretti, u jkollkom ukoll informazzjoni dwar kif ħassir ir-reġistrazzjoni. Waqt il-parents meeting ikonna il-kapijiet tal-iskejjel li jagħtu informazzjoni dwar l-iskejjel tagħhom, ikun hemm lok ukoll li intom tagħmlu xi domandi kemm il-kapijiet tal-iskejjel kif li meta nkun qiegħda nispjega kif ħassir eżatt id-dettall ir-reġistrazzjoni. Għalissa ħaniqafaw ħalli nibdew intellaw il-polza mbagħad intikom ftit informazzjoni għall-aħħar tal-polza fidejkom, grazzi. Grazzi ħafna, Cynthia, grazzi għal dik l-ispjega u sakemm gejtu qiegħed jiftħilna il-kontenitur li fihem il-post tal-lum, nistgħu wkoll ngħidu kelma bejnietna tajjeb illi nifhem illum l-ewwel nett kif spjegat tajjeb Cynthia. Moħħna mistrieħ kull min qed jisma' u qed isegwi din it-trasmissjoni moħħu mistrieħ illi bintu ser ikollha post fi skola tal-Knisja. Nifhem li jkun hemm ftit ta' kurzità nixtieq insejħil aktar milli ansjetà sakemm ikollna ċans ta' għażla. Infakkar l-ebda istituzzjoni mi kompletament perfetta, l-ebda istituzzjoni m'għandha kollox ħażin.
L-istituzzjonijiet kollha magħmula mill-bnedmin għandhom affarijiet tajba u affarijiet anqas tajba. L-perfezzjoni hija divina mhijiex ta' din id-dinja għalhekk ejja ma noqogħdux niffissaw li bil-forsi nkunu rridu illi bintna tkun fi skola waħda u nagħmlu ħafna ansja tal-inna nfusna għal xejn ħasra. Ħanibdew bil-qari tal-ewwel isem M1417 Kathleen Asa. M5408 Jana Mikajeshku. M4047 Leona Xkembri Camilleri. M1511 Kailin Magro. M5183 Naim Mikallef. Aquilina, sorry, ħanirġa nirrepeti. M5183 Naim Aquilina. M4139 Malulu Aitwawa Avedojbe. Niskuża ruħi il-pronunzja meta ma tkunx korretta nagħmel l-mutijaj, però meta jkunu lingwi li minix familjari magħhom, nispera li tapprezzaw u tifhmu li mhix dejjem tkun faċli taqra bil-pronunzja mixtieqa. Żgur li m'għamilx hekk f'dik tal-każ. M1064 Emma Kate Formosa. M5746 Nicole Vella. M1406 Emma Gauci. M1566 Giulia Xkembri. M4098 Kelly Nakashkin Spiteri. M2119 Emma K. Aġus. U bekk għalaqna l-ewwel set ta' 12 u kif nagħmlu dejjem wara kull 12 minnaħa tagħha Sintja taqranna s-sommarju tal-ismijiet. Fidejk Sintja. Mela bl-ewwel rank għandna M1417 Kathleen Asa. 2 M5408 Jana Mihajsku. 3 M4047 Leona Xkembri Camilleri. 4 M1511 Kailin Magro. 5 M5183 Niv Aquilina. 6 M4139 Mololua Eitayo Adeboye. Numru 7 M1064 Emma Kate Formosa. 8 M5746 Nicole Vella. 9 M1406 Emma Gauci. 10 M1566 Giulia Xkembri għandha ħuha fl-ewwel sena sekondarja. Mela jekk huwa mar tajjeb u jażel skola fejn hija kowed, hemmhekk jiġbed il-loħtu miegħu. Mela numru 11 M4098 Kelly Nikashin Spiteri. Numru 12 M2119 Emma K. Aġus. Nkomplu ntellaw il-polza. Grazzi ħafna. M3955 Maja Borġ. M1233 Mari Grek. M1619 Meryl Camilleri. M1741 Ilenia Degwara. M5025 Sia Liu. M5720 Maronia De Bono. M1820 Ela Demicoli.
M1898 Emma Mifsud. M4659 Amber Spiteri. M5860 Giulia Bartolo. M3052 Lara Ellul. M1907 Mirjana Spiteri. U b'dan l-isem fil-fatt terġajna laqna set ta' 12 ngħaddi l-kelma lil Cynthia Sommarju. La Brenk numru 13 għanna M3955 Maja Borġ, 14 M1233 Marie Grek, 15 M1619 Meryl Camilleri, 16 M1741 Jelena De Guara, 17 M5025 Sia Liu, 18 M5720 Maronia De Bono, 19 M1820 Ela De Micoli, 20 M1898 Emma Mifsud, 21 M4659 Ember Spiteri, 22 M5860 Giulia Bartolo, 23 M3052 Lara Ellul, 24 M1907 Mirjana Spiteri. Komplu bil-polza. Grazzi ħafna. M6051 Natania Cardona. M4169 Ela Borġ. M4001 Maronia Camilleri. Nantu ċans kultant ċi polza tittanta sekem tinfetaħ biex il-gejtu t-testjalu ftit il-paċenzja. Grazzi. M4564 Hailey Chantar. Grazzi. M4316 Faith Zara. M1959 Adel Camilleri. M4209 Amy Borg Stevens. M1992 Lucia Rossi. M5613 Janelle Galia. Fidejja, grazzi. M4376 Alexia Psajla. M4376 Alexia Psajla. Kemmi ħaġa tajba taraw ukoll fuq il-monitors tagħkom ħalli meta biżbiż ta' nieħu żbaljena tħu tista' tikkonfermaw minnaħa tagħkom ukoll. M1904 Lea Paċ. M1546 Katrina Rotin. U bekk erġajna wasalna l-sommarju ieħor ngħaddi l-kelma lil Cynthia. Rank numru 25 M6051 Natania Cardona, 26 M4169 Ela Borg, 27 M4001 Maronia Camilleri, 28 M4564 Hailey Chantar, 29 M4316 Faith Zara, 30 M1959 Adele Camilleri, 31 M4209 Amy Borg Stevens, 32 M1992 Lucia Rossi, 33 M5613 Janelle Galia għanda oħta fl-ewwel sena sekondarja dawn it-tewmin jażlu post flimkien. 34 M4376 Alexia Psajla, 35 M1904 Lea Paċ, 36 M1546 Katrina Rotin. Komplu bil-polza. Grazzi ħafna. M3395 Giulia Mangion Paris. Kif qed taraw qegħdin b'mod il-mod noqorbu fit-tmiem din il-polza li ma kienitx kbira ħafna. M2142 Eliza Briffa.
M2170 Alicia Kurmi. M4815 Hoya Jan. M3494 Bianca De Bono. M5310 Isabel Balani. M1914 Natalie Kassar. M4525 Alicia Attart. M5716 Pearl Ann Patch Rapinet. M1889 Rebecca Sultana. M5353 Maria Baranelli De Celis. M5934 Daja Vella u bekka laqna din il-polza tal-lum ngħaddi fidej Cynthia għall-aħħar sommarju tagħha. Rank numru 37 M3395 Julia Manjon Paris. 38 M2142 Eliza Briffa. 39 M2170 Alicia Kurmi. 40 M4815 Hoya Jan. 41 M3494 Bianca De Bono. 42 M5301 Isabel Balani. 43 M1914 Natalie Kassar. 44 M4525 Alicia Attard. 45 M5714 Pearl N Patch Rapinet. 46 M1889 Rebecca Sultana. 47 M5353 Maria Baranelli De Celis. 48 M5934 Daja Vella. Ġejna fit-tmiem tal-polza tal-ewwel sena sekondarja bniet, infakru li dawk kollha illi kienu fil-polza tal-lum ħajirċievu email min-naħa tagħna viċin is-16 ta' Mejju l-informazzjoni għal parents meeting li ħajkonna online fis-16 ta' Mejju u r-reġistrazzjoni fis-17 ta' Mejju. Niġbdu l-attenzjoni li l-iskejjel li jew ċertu skejjel li għandhom il-disponibilità fl-ewwel sena sekondarja ħajkollhom xi open days min interestat f'dawn l-open days jista' jidħol fuq knisja.mt fil-paġna tal-iskejjel tal-Knisja fuq net għandkom link fejn toħodkom għal aktar informazzjoni dwar l-iskejjel, fitxu l-iskejjel li jinteressawkom u hemmhekk tkun tistgħu taraw jekk għandhom open day jew le. L-informazzjoni li hemm, sinjuri, hija informazzjoni li tawna l-iskejjel, ġifieri inutli ċemplulna u tgħidulna kemm għandhom postijiet l-iskejjel għax mhux sentuhomkom qabel tirċievu l-email min-naħa tagħna. U jekk skola ma avżatniex li ħajkollha l-open day f'din is-sommarju li hemm fuq il-website, aħna ma nafux se jagħmlu open days jew le, sinjuri. Ġifi l-informazzjoni s-sibuha kollha fuq knisja.mt. Sa nhar it-tnejn ikun hemm ir-riżultat fuq l-istess paġna. Ngħaddi l-linja il-Dr. Mifsud ħajala din is-sessjoni. Grazzi Cynthia, għalhekk nirringrazzja fil-waqt tas-sommarju kollu li spjega kollha biex tifhmu tajjeb il-ħidma tkun għaddejja. U nistidinkom fil-waqt li nifhem il-kursità, nistidinkom li kemm jista' jkun timxu ma' rakkomandazzjonijiet li qed insirulkom daqsxejn paċenzja, tajjeb li tagħmlu riċerki tagħkom, tajjeb tagħmlu riflessjonijiet tagħkom, taraw li jkollkom opzjonijiet differenti għal meta tiġu biex tagħmlu l-għażla tkunu ġa informati tajjeb, però fl-aħħar mill-aħħar nerġa' nfakkar. F'kull istituzzjoni se ssibu affarijiet tajbin u f'kull istituzzjoni ħassibu affarijiet inqas tajbin. Fl-aħħar mill-aħħar l-iskola tagħmel differenza u differenza mhux żgħira. Nistqar naċċetta nifhimha ħajti kollha fl-edukazzjoni għamilt ġifieri żgur li nemmen fiha dik. Però l-ikbar differenza li ssir hija mill-individwu, l-istudent stess li għadha beda jkompli jikber ukoll u jsir adult u aħna bħala ġenituri tagħhom. Is-sem li nagħtu tul ħajjithom kollha anke b'interess. Ġieli nara ftit bidla minn primarja għal sekondarja, ġieli qisu f'primarja
ikun hemm ftit iktar attenzjoni u meta jitilgħu sekondarja f'saltu qed isna nintreħew daqsxejn iżejjed bħala ġenituri u jwas qed jikbru, veru qed jikbru, m'hemmx għalfejn nkunu nifhmu fis-suġġetti kollha tagħhom assolutament le, imma kemm hu importanti li nibqgħu nurruhom interess f'dak li qegħdin jagħmlu. Imma dwar dan nilħqu nitkellmu għalhekk jiena ma fadalli xejn minn naħa tiegħi li nirringrazzja lill-kollegi kollha li għenuni f'dan il-proċess, Cynthia, Kassar, Annalise, Tabone, Amelia, Kalleja, Gejtu Farrugia u Felicien Bogetta, l-notar Dr. Robert Aquilina li semmejt fil-bidu fil-fatt il-da proċess kollu jkun qed isir tal-diskutinju notarili tiegħu, il-Diane Merċi għal qed tassistina bit-telefonati minn tal-uffiċċju tagħna, il-kollegi uffiċjali tal-Kura tal-Arċisqof minn aspetti tekniċi qegħdin jgħinuna wkoll kollegi tagħna fis-Segretat Edukazzjoni Stranija fil-ħidma wiesa' tagħna tilqu ssiru tafu aktar jekk ma tafux diġà dwar il-ħidma li aħna nofru lill-kapijiet tal-iskejjel illi qegħdin imexxu lill-kollegi kollha, l-edukaturi, l-ħaddiema kollha fis-servizzi li jagħtu lil ulidkom u fl-aħħar iżda żgur mhux l-inqas lill-wi media tas-servizz illi qegħdin joffrulna. Għalhekk nirringrazzjakom, nawguralkom il-kumplament tal-ġurnata u tmiem il-ġimgħa it-tajba. Grazzi.